Qed ikompli jikber l-iskandlu li damdam lill-korp tal-Pulizija terremot mhux biss fis-sezzjoni ta' traffiku iżda anke fl-ASS u taqsimiet oħra tal-korp, skandlu li jidher mifrux ukoll fil-leża. Sa issa l-arresti telgħu għal 40 filwaqt li t-total ta' uffiċjali li ġew sospiżi u nataw police bail huwa ta' 25. 4 uffiċjali mit-taqsima ta' traffiku offrew ir-reżenja tagħhom, 20 oħra qed jiġu investigati inkluż surġenti mill-ASS. Min barra stejjer ta' eluf ta' euro fi ħlasijiet minn taħt, issa nkixfu wkoll stejjer ta' teddid fuq uffiċjali oħra tal-Pulizija, relazzjonijiet intimi bejn pulizija forma ta' tpattija, serq ta' fuel, xibka ta' ħbiberiji, ċitazzjonijiet maħfura b'mod abbużiv u ħafna aktar. Il-persuna li esponiet din il-korruzzjoni fil-korp tal-Pulizija stqarret li uffiċjali ġabru flus mingħand kumpaniji tal-kostruzzjoni u oħrajn ta' trasport biex jalqu għajnejhom għal ċitazzjonijiet u ksuri oħra tal-liġi. Il-whistleblower fil-fatt żvela li diversi membri tal-korp kienu qed jiġbru flus u rigali mill-kumpaniji fi prattika li kienet ilha għaddejja għal numru ta' snin. Il-flus kienu jidħlu f'kont bankarju amministrat minn uffiċjal tal-Pulizija partikolari u wara dan kien iħallas lill-bqija. Huma kienu qed jirċievu pagamenti żejda fuq diversi proġetti ta' toroq u huwa mifhum li l-uffiċjali ta' traffiku tħallsu eluf f'pagamenti żejda bħala parti minn xogħlijiet ta' Infrastructure Malta. Jidher li din l-iskema kienet involvi wkoll uffiċjali ta' gradoli. L-investigazzjoni wrid ukoll il-biċċa kbira tal-muturi użati mill-Pulizija kellhom l-apparat li seta' juri l-pożizzjoni tagħhom fuq il-mappa imneħħi jew bil-ħsara u dan għamilha impossibbli li wieħed jindika fejn kienu qed ikunu. Madankollu jidher li dan ma kienx l-uniku abbuż imwettaq minn uffiċjali ta' traffiku u l-investigazzjoni mistennija tiftaħ xibka qusa ta' kriminalità fl-istess korp. Jidher ukoll li wħud minn dawn kellhom aċċess għas sistemi tal-multi u ċitazzjonijiet tal-leża u kienu jidħlu fiha u jissospendu l-ħlas dovut. F'xi każijiet l-uffiċjali kienu jirċievu ħlasijiet għal xogħlijiet privati waqt li jiskartaw mix-xogħol. Is-Supretendent Walter Spiteri irreżenja mill-irwol tiegħu fit-taqsima ta' traffiku hekk kif qed ikun investigat fuq allegat frodi fl-overtime. U minkejja dan kollu, l-eks Ministru Michael Farrugia baqa' siket u l-ebda uffiċjal tal-Pulizija ma tressaq quddiem il-qorti filwaqt li l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin.